Fl-ħar 24 siegħa f'pajjiżna ġew irreġistrati 3 fatalitajiet biex l-ammont ta' vittmi kawża tal-COVID-19 fil-Gżejjer Maltin issa jammonta għal 38, 22 minnhom fl-aħħar ġimagħtejn biss. 2 mill-imwiet ħabbarhom il-Ministeru għas-Saħħa filwaqt li t-tielet vittma tħabbret mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li tindirizza kull ġimgħa bi 3 imwiet seħħu matul il-ġurnata tal-ħamis u mal-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa. Sa dan it-tant, fl-aħħar sigħat kienu reġistrati 44 każ ġdid ta' persuni li riżultaw pożittiv għall-virus. Dan kien l-akbar ammont reġistrat fl-aħħar 7 ijiem, fejn fl-aħħar ġimgħa kienu reġistrati 218 il-każ ġdid. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika ħabbret li fl-aħħar 24 siegħa fiequ 63 persuna oħra filwaqt li attwalment hemm 14 każ pożittiv fost l-immigranti fiċ-ċentri ta' detenzjoni biex bekk l-ammont ta' attivi ilaħħaq l-447. Dan ifisser li minn Marzu l-hawn pajjiżna reġistra total ta' 3356 każ u fiequ 2668. Professur Gauci spjegat il-41 preżentament qed jinżammu fl-isptarijiet, fosthom 8 fit-taqsima tal-mart infettiv u 4 fl-ITU tal-Isptar Mater Dei. Dawn tal-aħħar ma jinsabux f'qagħda stabbli. Fl-istess waqt f'Għawdex bħalissa hemm 23 każ attiv persuna tingħata l-kura fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Bħalissa Malta għandha l-ogħla rata ta' fatalitajiet fl-Ewropa, bil-Professur Gauci tappella biex il-pubbliku jibqa' jsegwi l-miżuri ta' mitigazzjoni kif saħqet illi fit-tieni mewġa ta' dan il-virus erriedi il-Gżejjer Maltin reġistraw 28 fatalità. Hija rrakkomandati li l-maskra ma tintlibis biss fuq barra, iżda anke fil-postijiet tax-xogħol. Rridu nieħdu ħsieb saħħitna, ħalli bekk aħna nkunu b'saħħitna speċjalment issa li ġejja x-xitwa u ħajkollna iktar virusi iduru madwarna wkoll fosthom l-influenza. Allura aħna wkoll rakkomandazzjoni tagħna hija li anke meta inti ħriġt barra ma tistax tgħid eżatt ma' min tiltaqa' u forsi kemm iddum u x'għandu dak il-persuna, allura huwa dejjem tajjeb li inti tkun libes maskra. Anke fuq il-postijiet tax-xogħol fejn jistgħu f'uffiċini jintlibsu l-maskri dejjem huwa aħjar u iktar importanti. Ispjegat ukoll li fost il-każi attivi hemm 3 anzjani residenti f'St. Joseph Ward 10 f'San Vincenz de Paul il qalet li ġew trasferiti f'sala ta' iżolament filwaqt li 17 persuna oħra jinsabu taħt osservazzjoni fi kwarantina. Sa dan it-tant kif il-maġġoranza tal-iskejjel jinsabu ftit jiem biss il-bot milli jilqgħu eluf ta' studenti fil-klassijiet, appellata għall-attenzjoni ta' kulħadd, inkluż il-ġenituri. Ma jistax ikollna sitwazzjoni fejn il-ġenituri ikunu qegħdin jiltaqgħu barra l-iskola għaliex hemmhekk ħankomplu nżidu l-firxa. Francesco Catania, għal Net News.